Fl-aħħar snin kien hawn tnaqqis sostanzjali brabta ma' tlajar fit-toroq għal fini ta' prostituzzjoni, iżda żdietu l-ħwienet reklamati bħala tal-massaġġi li però joffru servizzi sesswali. Fl-aħħar xhur tresqu diversi persuni l-qorti akkużati bit-tmexxija ta' bridel, fosthom sidien ta' ħwienet u anke ħaddiema. Id-domanda għal dawn it-tip ta' servizzi sesswali tibqa' waħda pjuttost għolja. Dwar dan il-fenomenu tkellimna mal-Ispettur John Spiteri mill-Iskwadra ta' kontra l-Vizzi li hu l-investigatur ewlieni ta' dawn it-tip ta' reati. Minna ħatana rajna nuqqas minn dak li għandu x'jaqsam ma' prostituzzjoni fit-toroq, jiġifieri li titlajja u tħajjar għal finit ta' prostituzzjoni fit-toroq. Rajna statistikament nuqqas fil-ammont ta' inċidenza ta' dak ir-reat. Allura qisu rajna displacement mill-prostituzzjoni fit-toroq għal prostituzzjoni ġewwa dawn il-postijiet ħafna mid-drabi jkunu massage parlors. Minkejja mhux kull każ u l-istess il-maġġoranza tal-ħaddiema ikunu diġà fil-prostituzzjoni qabel jiġu f'pajjiżna. Aċċettaw is-sitwazzjoni personali tagħhom. Infatti mill-investigazzjonijiet li nagħmlu minn visa checks u da jidher li dawn il-persuni jkunu qed iduru madwar pajjiżi ħafna mid-drabi Ewropej propju għal finijiet ta' prostituzzjoni. Waħda mir-raġunijiet li jiġu f'pajjiżna għal dan ix-xogħol tkun il-qagħda ekonomika f'pajjiżhom. U dan it-tip ta' reat iħallas, ġifieri l-flus li jkollhom imbagħad fl-aħħar tal-ġurnata, fl-aħħar tal-ġimgħa, ikun ekwivalenti għal xhur ta' ħidma ġewwa pajjiżhom xogħol leġittimu. L-ispettur qal li l-qrati qed ikunu idhom ibsa ma' min imexxi dawn it-tip ta' bridel li wieħed faċilment jidentifika minn ħwienet oħra mit-tip ta' reklamar li jsir. Qed jieħdu dawn it-tip ta' reati bis-serjetà, jiġifieri, u kellna sentenzi fejn anki jiġifieri post li kien intużat għal fini ta' prostituzzjoni jkun għadda favur il-gvern wara jkun ġie konfiskat jiġifieri bl-ordni tal-qorti. Intant waqt li kienet qed tieħu sehem fil-programm Coverage fuq One, is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Giulia Farrugia Portelli spjegat x'tip ta' riformi hemm bżonn viżavi dawn l-imsejħa massage parlors li joffru servizzi sesswali. Npoġġu sitwazzjoni ta' fairness fuq min huwa ġenwin, fuq min ġenwinament qed joffri servizz li huwa skont il-liġi u mingħajr il-biża' imma li xiġri behind the scenes. Waqt il-programm ġiet diskussa l-wiegħed elettorali tal-Gvern li jibda diskussjoni dwar riforma fil-prostituzzjoni u t-traffikar uman. Qalet kif sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu ġew konklużi id-diskussjonijiet mal-partijiet interessati dwar dawn it-temi.